It-tnejn filgħodu l-Breakfast News ta' One niddiskuta l-proposti li qed jagħmel il-Partit Laburista l-qasam tal-bidja u s-sajt bil-parteċipazzjoni tas-Segretarju tal-Koperattiva Nazzjonali tas-Sajt Ray Buġejja, tal-istudent tal-MCAST fil-qasam tal-Agrikoltura John Gawci u tal-kelliem Laburista Anthony Agius De Celis. Ray Buġejja fisser il-proposti tal-Partit Laburista għall-qasam tas-sajt bħala interessanti u validi ħafna. Il-proposti li huma 8 punti fil-dak li rigwardja fisheries fil-programm elettorali huma proposti interessanti ħafna u validi ħafna. U nibda bl-ewwel waħda minn is-sesba l-134 palma għall-onorevoli. Li ħajkun hemm kunsill. Li ħajkun hemm kunsill di xi ħaġa illi m'għandniex. Buġejja tkellem partikolarment dwar il-proposta tal-Partit Laburista li jerġa' jinħatar politiku responsabbli biss mill-qasam tal-bidja u s-sajt. Il-Dr. Muscat, il-kap tal-Oppożizzjoni, għamel commitment ukoll. Li ħajkun hemm persuna responsabbli b'mod dirett. Jiena nassumi li tkun ministru jew segretarju parlamentari, ġifieri dik importanti ħafna. U l-Kunsill irid ikun hemmhekk biex jara wkoll, mhux jara wkoll il-policies, jara wkoll li ikun hemm l-accountability. Għax illum tal-mistħija spiċċajna pereżempju li ħadd ma responsabblu temilu. Il-problemi li qed jiffaċċjaw is-sajjieda llum jgħid Buġejja huma dovuti għal fatt li fl-aħħar snin ma kienx hemm politiku fokat fuq is-settur. Għal-qasam tal-bidja l-Partit Laburista qed iressaq il quddiem numru ta' proposti, fosthom biex ikompli jkun iffaċilitat it-trasferiment tal-art bejn bdiewa jew raħħala, speċjalment dak bejn membri tal-istess familja. Din hi waħda mill-proposti li ntlaqet tajjeb ħafna mill-bdiewa jgħid iż-żagħżugħ John Gawci li ġej minn familja ta' bdiewa u li qed isegwi kors fl-agribusiness fil-kulleġġ tal-MCAST. L-iktar proposta li laqtitni wkoll kienet dik li l-Partit Laburista qed jiffavorixxi il-young farmers, allura qed jinvesti iktar f'dak li ngħidu r-riżorsi umani dwar l-agrikoltura. Dik li qed sewa taċ-ċens tal-art ħadd iffavorixxi iktar il-bidwi għax il-Partit Laburista ħajkun qed jagħti titlu lill-art, allura il-bidwi jkun iktar suġġettibbli biex jinvesti fil-għeliq tiegħu.